Thank you. Nibdew. Dik il-tajra. Alfred Buttigieg, 1983. Dedika. Jiena, tarbija ta' twelid, niddedika dan ix-xogħol lill-ommijiet kollha li bil-grazza kbira talla se jkollhom tarbija. Dik il-tajra. Kosux toqgħod taħseb kemm tinħela liba fix-xejn? Dawk il-tajjar kollha sabiex fl-aħħar mill-aħħar, waħda biss minnhom issib triqita. Mhux sew. Daqsxejn ta' żerrija li tittiġġieled tal-għajxin tagħha minn daqshekk kmieni. Nitfa' ta' żerrija iċken mir-ras tal-abra, traba. Kieku kelli l-sien, konni daj. X'ħażna kellu missieri, kelli qatih ma' minn nissielet, naqdef u riġġielet biex inżomm minn ta' qudiem. Kieku kelli ras, kienet tispiċċa muġuha. Interraq fil-kurturi jagħtu f'xuxin mgefxa mħabbla, li m'għandek tieħu minn fejn taqbad tgħaddi. Kieku kelli ġisem, kon niġri saqajja ma' sormi, kon nasal l-ewwel bla taħbit ta' xejn. Iżda kieku kelli moħħ, kon nifhem li aħjar bqajt l-art bħall-oħrajn u ntemmejt fix-xejn milli spiċċfajt midfun wara bib kellu jinfetaħ biż-żmien. Min kien jaf meta. Ġenesi. Fil-bidu ma kien hemm xejn, għajr dlam u vojt. U l-ispirtu tiegħu mexa fuq l-ispirtu tagħha u l-ewwel żerrija ġiet miżruha. Din ħadet il-ħajja minnu fih u l-ħajja oġbita. Kibret u fi ftit żmien saret ċappa laħam. Imma ħassitha ftit imnikta kif kienet, ċkejkna dajfa u bla sura. Kollox kien marsus f'dik iċ-ċappa laħam. Darba waħda għamlet sforz u tqansħet. U ġisimha nqasam fit-tnejn, biċċa tix-xengel fuq oħra. Tqansħet. U biex tgħin laħam nibtu d-dendlu mal-ġnub tagħha. Tqansħet. U par lasti nexfin sparaw l-isfel sakemm sabu xi jżommhom. Tqansħet u żewġ fajriet faġġew f'wiċċha. Tħansħet. U l-qalb titħabbat u tifrex id-demm fil-vini kollha. Tqansħet. U ġisimha sponta minn bejn kuxteja. Waqfet titqanżaħ. Straħet u taxqet bil-ħolqien tagħha. Il-biża li niżol ilha. Kieku stajt, kon nażel li jimbtuli tifrejja qabel kollox. Kien ikolli biex niggranfa u biex nżomm milli naqa'. Meta ommi l-Għażiża kienet tieħu ġirja lejn il-kamra tal-banju, kien jinżlu msar nifsa qajja. B'ħeffa kbira kienet tolli d-dublett, tniżżel l-qalzit ta' taħt u tixted fuq il-lok qisu ħaj skappala. Iżda la darba tkun bil-qiegħda, donna kienet murija l-aġla kollha. Mistrieħa b'saqajja miftuħin beraħ, kienet tintefa' paxxuta taqra xi gazzetta. Imwerwer kont inħossa titqanżaħ u niggranfa. Inħossa terġa' titqanżaħ u niggranfa. Dejjem bil-biża li ma kull tqanżieħa nista' niżolqilha mal-bewl. X'istajt nagħmel ħlif nitlob, niggranfa u nħares f'dak l-abiss taħti. Nistenna minn mument għal ieħor li niżloq u nimbela minn dak l-ilma għal dejjem mingħajr ħadd isib ħiel tiegħi. ċajta jew tnejn. Kienet iġġorni magħha kull fejn tmur. Imma tantx se tagħmel mod ieħor ngħiduha kif inhi. Dak il-mixi kollu xejn ma kien jagħtini pjaċir. L-iżjed meta tinserta f'xi folla min jimbottalaw u min jimbottalem. Kull meta kienet tirkeb tal-linja, kienet tagħmel żgur li kulħadd jinduna li jitqila. Xufier. Kemm trid biljetti sinjura? Ommi. Wieħed u nofs? Xufier. Fejn hu n-nofs, sinjura? Ommi, waqt li tżomm żaqqa u titħaq isaq aħba f'xalata. Hawn. Kontenta biċ-ċajta tagħha kienet tmur tpoġġi bil-qiegħda fuq in-naħa ta' wara. Tippoppa żaqqa l quddiem għalli jista' jkun li jkun hemm xi ħadd li għadu m'għandunax li jitqila. Kemm hi patetika. Taħseb li qatt qabilha ma kellu xi tarbija. Il-mera. X'ma titaxxaqx bil-ħolqien? Fejn tista' twassal iżjed il-perfezzjoni tiegħu? Fl-għamla u fid-dera kont qisni ferħ ta' żrinġ. Sant sitra fl-imġiba kien hemm xebħ. Għall-ewwel il-jum kollu konna ddiħin ċafċaf fl-ilma safi tal-ġuf. Biżmien, dak l-ilma beda jonqos minn madwari u jinxtorob ġo fija. Bdejt nikber u d-dinja ta' madwari bdiet tiċkien. Ma stajx nitħarrek, la dirajja, la riġlejja, ras imdefsa bejsa qajja, tuħ ta' nifs. Fl-eqel tas sajf kien jinġabar l-għalaq mal-qoxra ta' madwari, kellu riħat inten,
Miskin missieri dawk li lilu kollha fl-istess sodda mommi. Madankollu stajt nara xbija tiegħi f'din bħal mera. L-ewwel darba li ftaħt għajnejja l-ilma tal-ġuf kien ftit imħarrek. Hekk kif ħares minn bej riġlejja għax minn hemm biss stajt inħares, il-maħt xbija bla sura mċajpra tirrefetti fl-ara. Kont kbirt biċċa sewwa meta għamilt biżejjed kuraġġ biex nerġa' nħares. Ma rajt xejn. Il-mera kienet ebet għal kollox. It-tewmija. Li kieku għandi tewmija tikber miegħi, kieku kemm ferħan inkun. Kemm stejjer ngħidu lil xuxin, kemm wediet nagħmlu lil xuxin la qatt ma ninfirdu minn xuxin. Qatt ma nħoss ksieħu Bart, id-dlam ma nibqax nibża minnu. Kemm naddu ħin ninqalbu flimkien kontra xuxin u wiċċ b'wiċċ. Kemm naddu ħin nisfnu sakemm lejja taqa' fuqna u norqdu fih dan xuxin noħolmu bit-tarbija tagħna li qatt trid titwielet. Kemm inkunu ferħanin it-tlieta l-aħna. Talba lil Madonna tal-ħlas. O Madonna tal-ħlas Feliċi, int li għażil dan it-titlu għalik, wedni li tbiet kull saram minn fuq l-qaddejja tiegħek ommi u li żomm il-frott tagħha jiġifieri li f'kundizzjoni tajba. Int li kellek l-għajnuna tal-Ispirtu Santu biex seħlek iġġib libnek fid-dinja, nitolbok l-ommi taddila kelma miegħu sabiex jagħmel magħha dak li għamel miegħek. Ma nistennikx li t-tija ħlas bla tbatija, għax li ġibli li fid-dinja diġà hija xorti kbira għalija, imma ftakar li meta ommi twellidni tkun għamlet emil sublimi u qaddis. Għalhekk ħarisa fil-ħlas u lili żommni sħiħ. Mexxi l-idejn tat-tabib u tal-qalba sewwa fil-ħidma tagħhom. U għati rida biżejjed il-missieri biex iżomm il-bot minn ommi f'daw l-aħħar jiem li għad fadalli fil-ġuf. Jien nafx biża nħoss meta jersaq leha, bima feroċi bħal dak. Missieri bima feroċi. Għandi missieri bima feroċi. Ma jistax jara l-ommi arwina li ma jtirx bruħu ġismu għal fuqa biex ibaba sabla jibdaħnina. Mistrieħ jaħasra qatt ma kienet hija. Għal xejn tgħidlu, żomm kemm tiflaħ il-bot, ibża li diċ kejkna tarbija, ġwejda dajfa, ħudni naqra bil-mod. Ma missieri qatt ma rid jisma'. Gażaża bella jela qabel it-twelid. Fudnejja, fimnieħri, saħan sitra bej kuxtejja, kull tobla, kull toqba laħaq li biċċa ta' frit. Nota. Aħfru li jekk din l-ewwel poeżija tiegħi hija xi ftit batuta. Iżda wedkom li l-qudiem meta nkun kbirt ftit ieħor, forsi nkun tlaqt nimxi wkoll, inkun nista' nagħtikom waħda aħjar. Iswed. Iswed magħluq fil-ġuf. Iswed dlam u dellijiet. Ix-xjaten, il-limbu u l-infern. Iswed mingħajr għajn, kamra magħluqa bla bibien, bla twieqi lejl u nar. Iswed ċawla, ċawlun, ħanfusa u farfett il-lejl, mibawda, moqżiża, misħuta. Iswed il-pulmun jom fitħaħen jipprova jarda ftit dawl. Iswed sbuħija, ħażen, kwiet, biża, ken, dwejja, paċi. Iswed mewt, dmuħ, tiġijiet u funerali, qabar. Iswed bajda mhux imfaqsa, tarbija mhux imwielda, imsakkra fil-ġuf. Ħrafa. Mela darba kien hemm tarbija li kienet tgħix fi kmajra ċkejkna flimkien ma' qalba, rasa, diraja, riġleja u l-bqija ta' ġisimha. Il-jum kollu kienu jqattawh jistennew dik l-imbirka kmajra tinfetaħ ħajfittxu joħorġu l-barra. Kienu mxebbajna l-aħħar jizdennew. Iżda darba, it-tarbija ġie ħsib tajjeb u minnu fih, għarfet l-oħrajn bih. U l-qalba u ġoba dan il-ħsieb, u r-rasa u koll, u l-diraja u r-riġleja u l-bqija ta' ġisima, għaltilhom ngħidilkom storja noqtlu l-ħin. U t-tarbija għaltilhom din l-istorja. Mela darba kien hemm tarbija li kienet tgħix f'majra ċkejkna, flimkien ma' qalba, rasa, diraja, riġleja u l-bqija ta' ġisima. Il-jum kollu kienu jqattawh jistennew dik l-imbirka kmajra tinfetaħ ħajfittxu jħorġu l-barra. Kienu mxebbajna l-aħħar jizdennew. Iżda darba, it-tarbija ġie ħsib tajjeb u minnu fih, għarfet l-oħrajn bih. U l-qalba u ġoba dan il-ħsieb, u r-rasa u koll, u l-diraja u l-riġleja u l-bqija ta' ġisima, għaltilhom ngħidilkom storja, noqtlu l-ħin, u t-tarbija għaltilhom din l-istorja. Mela darba kien hemm tarbija li kienet tgħix f'majra ċkejkna flimkien ma' qalba, rasa, diraja, riġleja u l-bqija ta' ġisima. Il-jum kollu kienu qattaħu jistennew dak li mbierek majra tinfetaħ ħalli jfittxu joħorġu l-barra.
kienu mxabbajna l-aħħar jistennew. Iżda darba, it-tarbija ġie ħsieb tajjeb u minnu fih għarfet l-oħrajn bih u l-qalba ġoba dan il-ħsieb u r-rasa wkoll u l-diraja u l-riġleja u l-bqija ta' ġisimha. Għaltilhom ngħidilkom storja noqtlu l-ħin u t-tarbija għaltilhom din l-istorja. Mela darba kien hemm tarbija li kienet tgħix fi kmajra ċkejkna flimkien ma' qalba, rasa, diraja, riġleja u l-bqija ta' ġisimha. Il-jum kollu kienu jqattawh jistennew dik l-imbirka kmajra tinfetaħ, ħajfittxu joħorġu l-barra. Kienu mxebbajna l-aħħar jistennew. Issa li l-ħbila ntemmet. Issa li l-ħbila għodda ntemmet wara żmien kollu magħluqa u ġew, naqgħad fix-xejn u ndur fl-istess roqqa, ja ommi nistaqsik jien. Ħejjejt kollox u kif jixraq għat-twelid tiegħi? Għax kif taf sewwa int, meta tasal is-sija tal-ħlas, imwerwra kif tkun mhux se jkollok moħħ taħseb xejn. Ħallini mela nfakrek ftit. Iddeċidejt fejn se jtwellidni, l-isptar jew id-dar, ksibt li għal xi qomos tal-ħarir kbar bis-sejjed biex nitkeffen fihom ħaj jew mejjed. Ksibt li għal ħriqi u għal bennina ċkejkna fejn għaddi l-ewwel jiem. L-estejt li kutri għax-xitwa, kalzetti u xugamani. Ksibt li għal mamudija u x'issemmini, it-tabib kellimtu. U fl-aħħar net, il-missieri jitlu biex joqgħod ħdejk waqt il-ħlas ħajżomlok idejk u jagħmellek il-kuraġġ li ma jmurx nax u kollox fl-aħħar. Ħalfa solenni. Issa li minn waqt għall-ieħor qiegħed nistenna li noħroġ minn ġufek biex ninferet minnek darba l dejjem, qiegħed nitolbok li taħlifli li jekk waqt il-ħlas ikun hemm xi tifxkil serju, ħajti tiġi l-ewwel u qabel tiegħek. Għax it-bagħtijiet tiegħi biex wasalt sawn kienu akbar minn tiegħek. Għax għalkemm il-ħajja xejn ma tiġbidni, xieraq li għall-emejjel u l-iżbalji tiegħek dbagħti int, mhux jien. Mela aħlifli li jien niġi l-ewwel għax jekk le, inkompli nitgħawweġ hawn ġew, nażel li ma noħroġx, nintem jien u nobrom lilek miegħi. Imma jekk Alla jrid kollox jgħaddi buċċ il-ġid u ma jkunx hemm bżonn li jsir xejn minn dan. Min jaf kieku? Min jaf kieku noħroġ minn ħalqa? Nistira saqajja, nfittex fis-sod, nisforza rasi l-fuq sakemm nifqa l-qafas. Nitħallat mal-ħmieġ maġun fl-istonku. Ninħasel bid-demm imtajjar minn vini mifquha. Xi ħmieġ, xi dlik, misħuta xortija. Għalli se jkolli nara l-ewwel dawl tad-dinja f'dik is-sura. Noqgħod attent mix-xewka ta' dara, tnigges, insib ken fil-pulmun, niqaf nistrieħ, nifqa l-pulmun u ninasar bejn il-ħitan tonqa, nitqanżaħ u nimbotta. Idejja jixirfu minn ħalqa, iċartu jagħmlu l-wisa r-ras u għall-bqija ta' ġismi. Ja ħasra kemm ikolli mbagħad biex insib id-dawl. Tajt wara dik il-battikata kollha, missieri jaħsilni mid-demm u mill-ħmieġ. Issa li twelidt. Issa li ħadd il-ħajja. Issa li ninsapaw fid-dinja arwien daqsqat qabel. Issa nista' nara, nisma', nħoss, nifhem. L-ebda qoxra m'għadha tkennini. L-ebda qoxra m'għadha tifridni mill-ġnus kollha, taqtani għalija waħdi. Issa li twelidt, nista' nara f'x'inhu tajjeb u ħażin għalija. Nista' nara f'nixtieq u x'ma nixtieqx. Madankollu xejn iżjed minn hekk ma nista' nagħmel? Nażel? Ma nistax, għax dak li għaddi ma jistax jiġi lura. Mela xejn ma jiswa li ngħid aħjar kif kont qabel imkennen fid-dlam, ħadd ma jista' għalija, jew aħjar issa ninsab ħieles fid-dawl, jekk xorta waħda mhix fir-rieda tiegħi li nagħmel dak li nixtieq. Fil-benniena. Bħalissa ninsab f'naqra ta' benniena, naqra kbira biżżejjed biex teserba ta' daqs tiegħi. Ommi ħasbit li għal-qoddim. Ninsab imxabba sal-ponta ta' mnieħri. Għax fuq kollox, tarbija ċkejkna ta' ftit jiem x'tista' tagħmel iżjed milli torqod, tħares il fuq lejn is-saqaf, tixrob, neħħi dak li tixrob, u kultant twerżaq xi waħda kemm ta' madwara jintebħu li għadha ħajja. Kultant titfaċċommi, wiċċa d-dawl trot ħajr l-alla bħali li wasalt f'did-dinja bla ebda difett fiżiku u tal-anqas kif jidher sissa mentali. Ferħana settir, għax il-jim ta' tqala issa kienu għaddew. Terfani mill-benniena, toħroġ nofsidera barra u tifgani fih fġieħ il-ħrafa li trid treddani. Wara tannaqni waħda kbira tkun se toħroġ li ruħi u tpoġni mill-ġnid fil-benniena u hemm
toqgħod tanni li xi waħda milli tiftakar f'xi tfulita. Jien, sabiex neħles minna u minn dak il-leħen tal-biża, nagħmilha ta' biruħ irqatt. Għax kieku hemm tibqa' mwaħla sakemm norqod tirrepeti l-istess sanja għal ma nafx kemm il-darba. Kif dlong titbiet minni mbagħad, nerġa' nbexxa għajnejja u noqgħod għall-kwiet inħares madwari. Kemm niddejja, poeżija oħra. Kemm niddejja x'ina l-kwiet inkun qiegħed insoff xi saba' nilab bil-gażaża. Tiġi ommi. Mxarrab issibni, il-ħarqa tneħħili, mill-ħmieġ nadnafni, banju fietel tatini, xi għanja tannili, f'xi kutra tgeżwirni, ftit fl-arja tollini, f'sidra tifgani, ma' qalba tannaqni, bil-bews wiċċi tiksili, tilab miegħi, tkellimni tajjat, tħallini bla nifs, imdardar nispiċċa stordut, għajjien. Tmellis li rasi, benninni biex norqot. Kemm pjaċir nieħu xina l-kwiet ommi tħallini, insoff xi saba' nilab bil-gażaża u titlaq. Fittxu għamduni ħallikom minnejk il-festini ħallu għamal wara, semmuni li tridu, niġinaw nqumx semmuni, basta ma tħallunix nitlef ruħi ħtija ta'kom. Natfuni mitbajja ta' dwelit, salvawni mill-limbu, id-lam ġarrabtu bizzejiet fil-ġub, ġeddunix fl-eternità. Naf li fl-axar mill-axar tiġu titnejkum il-mamudija kollha, imma m'għandix garanzija oħra li nsalva ruħi ħliefa jekk Alla ħares qatt immut f'qasir il-qomor. Fakru lis-saċerdot biex isaħħan ftit l-ilma qabel ma jammidni li ma jagħtinix xi dexa u nibqa' taħta. Ejdlu wkoll jitkellem aktar bil-mod waqt iċ-ċerimonja, m'għandux għaġla, forsi kun hemm xi ħadd li jifhem xi ħaġa milli jkun qed jgħid. Il-mistednin. Ħaġa żgħira, il-qalb kollox, tużżana ħriqi oħra kemm jistennew li se nħammeġ. Xi ġmiel ta' tarbija kemmi ħelwa. Ħelu. Lil-missiera naraħ jiġbaħ, jagħti għalhem ħullhom wkoll. It-tempra tiegħu u l-ġmiel tiegħi. Laqas kont intbaħt kemm ġejt pulita Alla jbierek laqas tidher li għadek kemm kellek tarbija. Min jaf kemm tħossukom ferħanin issa li mħabbitkom ta' il-frott mixtieq u wara da snin kollha tippruvaw. Araw xi tbissem kemm hu gustus, dawk ix-xuftejn daqs naqra, kemm hu mislut ħelhom nieħru u dawk l-għajnejn żoro. Ara xi ħlew xi ħares lejna, donnu jrid jgħidilna xi ħaġa. Għax ma tmorrux tiffangaw flikker u tħalluni ftit bikwieti mhux għalhekk ġejtu. Ħolma. Kont qiegħed bikwieti f'ġufommi meta nofsni magħmul sibt ruħi misruq. Minita l-oħra għaddejt, xeħtuni bla grazzja. Rajt l-ommi f'nofsom, bġufa mċarrat titbissem. Rajt il-missieri wkoll, ħbiebu rabatu. Rajt u ċuħ ġodda, jajtu, jahilfu, jwersqu. Telquni fin-nofs, daruni dawra durella, rabtuni bil-ħbula, kaxkruni mat-toroq, tawni bis-sieq, zebilħuni besquli kemm felħu. Għajjew u d-dejqu minni. Rajtni, mal-art, imarraq fadira dem. Rajt l-ommi ris għalejra, tiġborni, u mizbla kif kont, tixħetni fġufa. Rajt il-missieri risa għalejja bispaga tiddendel ma' msella. Rajtu bidejn sodi, iħit ġuf ommi. Rajt għadira dem, tintilef. Rajt l-art timbela. Rajt il-kulħat jajb. Rajt sħaba għaddejja. Rajt bitċa sħaba. Rajt idlam. Xewqa. Xajba akbar jista' jkollha tarbija ta' twelid milli tkun dajfa. Għax kieku minix, kieku għandi s-seta li nitkellem, li nħaddem idejja, drajja, saqajja, riġlejja, kieku nkun nista' nirringrazzja l-ġenituri tiegħi tal-li ġobuni fid-dinja. Għax meta nikber ninsa kollox u ma nibqax irrabjat għalihom. Kieku kif nirringrazzjahom? Lill-ommi meta tiġi biex biddil il-ħarqa, intajjar għal fuq wiċċa. U l-missieri kontent inxarrablu daqqa ta' ponġol bajt.
Kemm naraħi waħwaħal ftit waqt bluġieħ. La tikber. Issa la tikber, insib il-min jgħidli, ħobb l-ommok u l-missierek fuq kollox u fuq kulħadd, għax bħalhom f'ħajtek qatt ma jista' jkollok nisa u li taħwa u bib kemm trid. Iżda ġenituri ma jistax ikollok għajr dawk li tak Alla l-Aziz. Għalhekk qatt tonqoshom mir-rispett, qatt tinkwetom, obdihom f'kollox. Ikkuntentom kif tista', sabbarhom fix-xuħitom, iqaf magħhom dejjem. Ftakar kemm batew għalik biex ġabuk fid-dinja, kemm għadu neqsin huma sabiex jaqdu lilek, kemm u għaraq tad-demm biex rabbewk. Madankollu min batalihom, min staqsa għalihom, jekk ridu xi ħaġa biex jedew għax ma rabbewx kelb. Il-quċċija. Feluq l-ewwel sena jagħmlu l-quċċija biex nażel bej kuruna u ktieb, assis jew għalliem. Imqassu martell, ħajjat jew masru daxxa. Fliexkun mistura u sikkina, tabib jew biċċier. Kollox semmis bidejja. Xejn mu se jaħrab minn taħt għajnejja, ir-rebħa mhix se tkun tiegħi imma laqqas tagħhom għax tant se nabbihom biħtija li ħajjithom se nagħmililhom infern. Il-ktieb inwarbu ma jiswal xejn. Il-mistura inniżilha f'nifs wieħed ħanħossa tqaxxarni u tikolni minn ġewwa. L-imqas naħfnu sewa bejn idejja u niffet sidri bieħ sakemm jibda jnixxi d-demm li jiksili ġismi kollu. Il-kuruna nitgħallaq biha sakemm il-sini jiddendel il-barra u għajnejja jitberqu jiffissaw ħarsithom fuqhom. Bis-sikkina inċarrat il-polz, għajnejja, wiċċi, kuxtejja. Bil-martell intaffilu ġieħ sal-aħħar nifs ta' ħajti. Tinsewx teħdu li ritratt, tkabruh u ddendluh fejn jidher, użuh u żommuh dejjem b'tifkira tiegħi. Id-diarju. 1938. Is-sena ta' twelid tiegħi, il-mamudija, eċċetera. 1984. Ngħid l-ewwel kelma, nitlaq nimxi, eċċetera. 1985. Nifforma sentenzi qosra, nirrepeti li nisma', eċċetera. 1987. Ninata libertà biżejjed biex nagħmel dak li jriduni u biex ngħid dak li jgħiduli, eċċetera. 1988. Nibda mmur l-iskola, nitgħallem, ibellaw li kollox, eċċetera. 1993. Nagħmel il-griżma, insir soldat ta' Kristu, eċċetera. 1999. Naqgħad ġabra ta' tagħlim niġborhom matul ħajti minn għand il-ġenituri, l-għalliem, għall-ħbieb, eċċetera. 2001. Infittex artijiet ġodda, nixxala kemm niflaħ, eċċetera. 2008. Itir kollox marriħ, niżżewweġ, noqgħod bi kwiet id-dar, nedha fix-xogħol, fil-mara, eċċetera. 2010. Ikolli tarbija, tiftaħ diarju, eċċetera, eċċetera, eċċetera. Mela dik kienet is-sezzjoni tal-Fred Buttigieg. Nimxu inkomplu, kif tippreferu nkomplu u tridu tieħdu 5 minuti break għal-biċċa li jmiss. Nibqgħu sejrin? Nibqgħu sejrin. Bdejtika speċjali mant Mark Camilleri insista li naqra din. Li tkisser sewwi ir-realtà 2009. Alex Vellagera. Għal Madonna fucking disaster dak it-tifel man-nisa. Jurija wis l-interessat bis flox. Men, najdlu lox trid taħbih sal-aħħar. Trid tuża l-sien men. Trid tilab bil-kliem, iddaħħaqhom. In-nisa mhux bħalna men. Trid tirkibhom, tilab magħhom, bihom, timmanshom. In-nassa kien qallem issier li fuq in-nisa kien jaf sew. Trid tkun taf tibni nassa ħelwa, daqs kemm tkun ħelwa laqqas biss jindunaw li hija nassa. Fucking right li mħabba xogħol jibes. Imma għalhekk ngħix. Għannejk. Ejd li ħanżir, maħmuġ, moqżiż li trid, laqwa li naħxi. Għandi 35 sena u nħobb it-tfajlit ta' 16. Russi, Svediżi, Maltin, inħobb
lox li jasrek u jħallik moħli u żejżiet li jippuntaw il-fuq, żar u skolpiti. Xi tridu iżjed? Tridu tkejlu zobbi? 22 cm. Rajt zbub ċelebri ta' porn stars famużi li huma iżgħar minn tiegħi. Fucking ġmiel men, ta' ox bejn parkoxo xileq u blara jinfirdu il-sieni jitġibbet lejn dik id-daħal la tnixxi. Fucking rajt nagħmel minn kollox għannejka. Għalija, l-akbar kundanna li twelit Malti. F'dal pajis tal-ħara ma ssib xox imġiddem. Issib, mhux li ma ssibx, imma trid tfittex. Mbagħad hemm il-hassles ta' boyfriend, għaruż, raġel, missier, mami, tzijiet u nanniet għal-Madonna. Darba milux daqshekk. Omnejka ġrit warajja triq merkant il-belt mhux bil-liba, ix-xejjer umbrella u handbag dan kollu għax xejtilha l-binta. Sakkarni f'kamra momma u naħxi lilha wkoll. Ma trix wisq. Imma l-Maltin, sbieħ kemm huma sbieħ, dejjem issibilhom x'inkwiet. Ma ssib il-ħadd li mhux marbut. Anka tfajla ta' 17 ta' żmien. Ittik blowjob bil-qalb kollha ma biex iddaħħalula tixbinnejk. Għax hemm wieħed tħobbu x'naf jien. Allora biex ndaħħarra żobbi f'ħalqa ma tinkwetax. U bejn saqajja tinkwieta ma taqbad ċart. Għalhekk nistenna s-sajf bil-ħerqa. Meta tasal fostna kull tjubija ta' sesti fibra fl-iċsma jfuħu tal-istudenti svediżi, Taljani, Russi, Ġermaniżi u x'naf jien. Anka xi suwed kultant ta' bejt u bħalhom ftit ħajkollok naked f'ħajtek tgħix kemm tgħix. U dawn l-aħħar snin anka t-turisti normali bdejn interessa ruħi fihom u ħanajdlek men, huma l-aktar faċli. Nis Olandiżi, Belġani, Ingliżi ta' 40 sena ikollhom saħna ta' demonju. Ed ngħidlek, jabbu lilek mhux int lilhom. Issa s-soltu aktar ma jikber ir-raġel, aktar jagħmel l-ażżar. U m'iniex eċċezzjoni, imma darba kultant, preferi nduq l-esperjenza. Ħadd nejka waħda Ġermaniża li ssifer 3 darbit fis-sena biex taħxi. Mhux bin-nejk, tob taħxi rġiel tal-Mediterran. Bil-qalb kollha, baby. Darithom kollha l-Gżejjer, mis-Seychelles sa Malta, l-Greċja, l-Hawaii, miż-żewġa xi negozjant miljonarju qalt li. Kienet orrajt imma wisq laħam, bil-qiegħda sorma kiber bħal ħobża fil-forn. Qed inkun poetiku, għax ifettilli, mhux dejjem. Xi kultant naqbad inkeċċi għalhem, saħħa u grazzi. Pattejt qares għal dik in-nejka, tatni marda men. Ma nixtieqa fuq ħadd. Ħanajdlek qatt ma weġġajt daqshekk. Ostja kelli qisu dut ħireġ titqalla men. Imma wertit. Insomma, għalija l-isbaħ ħaġa hija l-adolescenza tereq ħamranija lixxa wasra. U dawk l-Iskandinivi fucking strambi, Ngħid din fuqhom. Waħda minnhom kemm kellha 17 mhux iżjed, suq imqaxxar kif inħobbhom jien, qalt li nistgħu nagħmlu kollox ħlif bews. X'għala l-bib, jien lox irid mhux ħalqa. Imma dak il-ħin, fis-saħna tal-mument, kollok abtit tbus men. Mingħajr marit, mort għal xuftejha. Iddejqet. Inżiltilha. Dittol fuq bil-pjaċir mennu taffeċ rasi bej saqajja timbuttani aktar il-ġewwa u bimnieħri bdejt naħxija. U toqgħod tajt imnallawrit li mnieħer bir ta' missieri, swili għal xi ħaġa. Wiċċi qasra spiċċa, ġenninta, rididni tidħol rasi l-ewwel foxxa u kelli pajp bej saqajja men kont se nisplodi. Alla żlaq ġo fiha u ma ħassejt xejn men. Xejn, nippompja żobb. Kelloxa bħal tal-infanza taw daħlu tliet oħra miegħi. Fl-aħħar daret u tgħadni somma. Tgħadni sorma. Xammejt it-toqba u fucking tħalt mingħajr vażelina sapun xejn men. Ġieli naħseb dwar l-AIDS. Għax illa tagħmel. Il-laksto ma nużax, ma jidħolx. Rrid ngħid m'għandux jaqsam. Issa qed tgħid iddaħħal l-imqarrun fil-forn meta jkun għadu fil-plastik. Jien hekk ngħid, jekk kienet d-darba tal-inqas kienet tajba. Ma l-aktar li beżawni it-Taljani. Għax dawk qed ngħidlek men iduru l-irġiel qishom żunżan qalb il-fjuri. Nittiena Taljana m'hawnx aħjar minna. Men, knieżer. Kif inħobbhom jien.
Għandi sieħbi jaħdem ġo Lukanda Paċeville jabbi bla doċ men. Darba minnhom għabbejt dil-mara mill-fgura, kienet taħdem ma' sieħbi, kella xi 40 u fuqhom. U din kella saħna ta' żiemel. Kella raġel ma kien ilu ma jtiju la xi snin mid-dera, hekk qalt l-insomma. Kienet tieħu gost l-aktar fil-karozza u ridet tagħmel affarijiet li ma' żewġa qatt ma għamlet. Kienet indimunjata dil-marostja. Narak baxxi rasek, forsi tafa lila, niddubita. Darba spiċċajt moħra Maltija, u minn marit spiċċajna close. U ma rridx tħallini. Issa soltu meta jiġu bin-nejk nitlaqhom. M'għandix inni kummedja jien, f'xi restorant nixtrilhom xi ravjolata jew x'naf jien. Jew ġewwa jew barra, m'hemmx triq tan-nofs. Imma men, ma di kelli l-problemi biex nitlaqa. Sirt ostja nħobba. Fl-aħħar spiċċajna naħxu fil-ħaxix u men, ħaġa waħda rrid ngħid u nieqaf hemm. In-nisa fis-sess isiru dak li misshom dejjem ikunu. Jirċievu men, xogħolhom jirċievu jaqalgħu mill-irġiel. U sabiħa wisq kienet men. Jienu naħxija ħassejtni qed intiha dak li stajt, dak li kelli u kważi joħroġ li dema dak il-ħin. Qatt ma kienet ġrat li qabel. Insomma, dil-Maltija kienet imħabba vera. Bdejt noħlom biha u naħseb fiha u newden u anke nċempilhom morali għax-xogħol bħalma jagħmlu l-arajjes. Wara ġimagħtejn taħti u jien fuqha. Rid nipprova xi affarijiet ġodda. Rid nerdala l-pusi. Rid ninxommilha l-pipi u l-koko. Rid niksi t-toqba bil-butir u nwessaħħula ftit, nħammarula. U din ma riditx. Xejn. Kol darba li nibqa' nieżel, twaqqafni u darba dawwarta fuq zaqqa u hi mill-ewwel donna tilfet il-ħeġġa u l-interess. Kien is-sajf men, u konna nintefgħu max-xatt buġibba. U jien naqbada u nollija fl-ilma u l-lopek fil-baħar, inbabs il-oxxa taħt il-wiċċ u hi tgerrix li jidi minn hemm mingħajr ma ttini ċans nurira x'naf. Imma darba ħallietni men, ċediet. Kien inżol ix-xemx, il-baħar skur ileq bħad-deb u neżżajt l-almalja u fingerjajta sakemm ġiet. Kemm taħt l-ilma tirtot hekk taħt subajja. Imma rid tiżjed. Għamilni għad-drawwa li nittafgħu nixxemxu. Darba minnhom domna aktar mis-soltu u meta tlajna mix-xatt kollna bħal ġiex ta' damiet men. Ħruqtu l-darna kollu wiċċna ħadd d-dar. U dellikna l-krema ma' kull imkien. Nitqu bl-ġieħ u kelli zopp daqsi ximqajjem. Iħares lejna u jgħid sa tibdew jew, mhux binnejk, hekk kien isu. U dellikt il-krema fuq dara u hi tinaj ħelu. Meta wasalt sorma, rajtu hemm jiċċassa lejja. X'żopp ridni nagħmel? Dewwi ftit krema madwar it-toqba u mbagħad ġo fiha subajja fetħu passaġġ. Bdiet tinaj daqsxejn. Kont iebes magħha. Iebes men kif qatt ma kont qabel fuq il-qabar ta' missieri ma kontx qed naħseb moħħi dak il-ħin. Intlift. Ġbit tar-ras mit-tarf tat-toqba fas daqsxejn, żammejt sod u qabel ma ndunajtx qed jiġri b'tisliġa għaffixt ir-ras fid-daħla u mbagħad il-bqija. Bqajt hemm, imwaħħal magħha. Iċċaqlaqt kemm xejn u bdiet tokrob bil-mod. Tokrob bil-pjaċir u dik il-karba aktar ġennitni. Kollox u bżaqt kull ma kelli ġo fija, tokrob bil-mod, tokrob bil-pjaċir u dik il-karba aktar ġennitni u minflok bil-mod bdejt intija kemm niflaħ. 9 minuta kollox, 9 minuta u bżaqt kull ma kelli ġo fija. Ħriġtu għadu sod daqs sokk u nżilt fuqha biex imbusa, biex nirringrazzja. Ta' fint, in-nisa jieħdu pjaċir b'daw iċ-ċuċati. Nejda minn art l-qliq kienet l-isbaħ nejka ta' ħajti. Anke jekk waħda mill-iqsar ukoll. U hi men, ma rridix taf. B'xejn. Imbottatni, għamet mis-sodda, tokrob bluġieħ, mhux biss fit-toqba ta' sorma, ma f'żaqqa ideja frasa ara x'għandhom x'jaqsmu. Bdiet ta' ġibostja, fucking trabi dan nisa, malli tmisshom jibdew jikpu. Laqas li aħna miż-żewġin qed bdiet gara l-ħwejjeġ li waqgħu mal-art bejnietna jisom rix. Bdiet tilbes u fucking ma tajt xejn. U qatt nara hekk kif kienet qudiemi tilbes biż-żejżiet imdendlin,
korroħ men, tissoffja u tolfoq. Qatt ma ħsibt li nasal biex ngħidha, għażitni. Isa xi ħahem. Alla mhux se nikdeb ħassejt għalija dak il-ħin, jiena u nħares liha bil-moħħ mit-tieqa. Mhux se nikdeb. Ma x'iżżob stajt nagħmel. Ma stajx naħxiha bħas-soltu fuq dara, maħruqa kif kienet. X'iżżob stajt nagħmel. Min wara men, hekk inħobbok qedtilha waqt li dellikta. Hekk inħobbok u dik it-toqba isa għajn hemm temiżni jew ħalq mejjed għal sigarett. Thank you. Issa tafu għaliex hemm il-kelma letteratura mqarba bħala deskrizzjoni għal din il-kollezzjoni. Thank you ħafna. Thank you.